Il-Gvern se jinvesti 200,000 euro fi proġett ta' tisbieħ urban fi Vjar il-Ħelsien Ħażebbuġ. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ambjent, Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar, Aron Farrugia, waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies. Kif spjega li bħalissa tul din it-triq partikolari m'hemm l-ebda siġra u li permezz ta' dan l-investiment mill-Gvern se jipprovdi 50 siġra tal-ballut, 4 siġar tal-ġanakard u 180 arbuxell ta' riħan. L-intervent f'dan il-proġett jinkludi wkoll xogħlijiet ta' skavar għal konok ta' diversi qsari tul Vjar il-Ħelsien. Il-proġetti se jinkludi wkoll karreġġetti ta' ċiklisti. Is-Sindku ta' Ħażebbuġ Malcolm Paul Aġuż Galja spjega li dan il-proġett ta' tħaddir se jgħin lill-komunità biex tonqos it-temperatura tal-madwar minħabba li s-siġar ikesħu ż-żona ta' madwarhom permezz tal-evaporazzjoni tal-umdità. Kellha ħafna siġar fil-passat però kienet joħolqu ħafna ħsara, però pjanajna mbagħad kif ħanamlu dawn is-siġar u bis-saħħa ta' ambjent Malta u mbagħad għenuna ovvjament biex nagħmlu finanzi biex ituna finanzi biżejjed biex inkunu nistgħu nagħmlu dal-proġett. Il-ħolma tagħna ssir realtà. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia tenna li l-lan tal-Gvern u li jappoġġja proġetti li jtejbu l-ambjent urban u l-kwalità tal-ħajja u sostna li l-ħidma tal-Awtorità tal-Ippjanar qed tkun ta' spalla għall kunsillieri lokali. Kien dan allura il-ħsieb tagħna li waqfu Ambjent Malta, nwaqfu wkoll dik li tisejja Green Serve illum biex bekk qed nagħmlu diversi proġetti ambjentali f'dawn iż-żoni urbani. Għandna diversi żoni urbanizzati u l-aħjar li nistgħu nagħmlu huwa li nagħtu dawn l-ispazji ħodor illi l-poplu Malti jista' jgawdi. Fil-waqt iħeġġeġ il-Kunsilli Lokali biex jikkunsidraw aktar proġetti ħodor, il-Ministru Farrugia qal li l-interventi bħal dawn fil-qalba tal-komunitajiet tagħna jġibu diversi benefiċċji għal ġid tar-residenti u li għandhom valur estetiku u ambjentali.